Nselmilkom, ġejna l-tqajna biex natu rendikont ta' situazzjoni dwar il-Covid għaw Malta. Il-birħa milna 627 tests fi 3 hubs li għanna u anka f'Mater Dei u fi ċentri tas saħħa. Min dawn kellna 19 il-kas li huwa pożittiv u għalhekk issa għandna 188 confirmed cases. Tajab, bħalma kon qegħdin ngħidu li din hija xi ħaġa li qegħdin nistennewha li bil-mod il-mod jibda jkollna iktar każijiet, infatti nnotajtu li dal-aħħar jumejn bejn il-bieraħ u tal-lum issa kellna 32 cases, ġifieri kellna 13 il-bieraħ u 19 il-każ llum. Minn dawn it-19 il-każ kellna 14 minnhom li huma ta' trasmissjoni lokali u l-5 l-oħra kienu relatati ma' safar. Il-każijiet li kellna li kienu notifikati l-lum kollha huma ta' għada tajba, però tajjeb niftakru li għatanna żewġ pazjenti milli kienu ġa notifikati qabel fl-ITU fejn għandna persuna li għadu intubat u qiegħed f'għada kritika u għandna l-persuna l-oħra li għadu qed jiġi monitored l-ITU wkoll. Għandna l-Infectious Diseases Unit għandna 12 il-pazjent u 14 oħra fis-St. Thomas Hospital. Tajb nibdew mill-ewwel każijiet ta' trasmissjoni lokali li huma l-maġġor parti tal-każijiet li għandna llum. U nibdew mill-każ li kien diġà qiegħed ukoll fuq l-aħbarijiet u kellna diversi mistoqsijiet dwaru fejn kellna persuna raġel li jaħdem fi stabbiliment fil-Lidl fil-branċ ta' Ħalsafi. Dal-persuna ma kellux safar barra minn Malta, kellu sintomi fis-27 ta' Marzu. U peress li dal-persuna kellu sintomi li huma vera ħfief, però u xorta baqa jmur għax-xogħol u allura aħna hemmhekk għamilna il-contact tracing ta' l-impjegati l-oħra li kienu fl-istess shift miegħu li ġew f'kuntatt dirett miegħu, iċċekkjajna wkoll għal ċertu sintomi fil-komplament tal-istaff u anka kien hemm ħidma tajba ħafna mal-management tal-Lidl fejn enuna ħafna kemm fil-contact tracing tal-istaff immanka għal dak kollu li kien hemm bżonn li jsir propju fl-istabbiliment. Tajb ngħidu li dan sar disinfection skont il-protokoll li tajnihom parir dwaru fuqu u allura aħna min-naħa tagħna dan ġie cleared u allura x'in ikunu huma lesti li jiftħu jkunu jistgħu jiftħu min-naħa tagħna. Tajjeb ngħidu wkoll li aħna qed nagħmlu contact tracing tal-familja tal-persuna, imma wkoll kellna ħafna queries minn nies li probabbilment marru jixtru minn dal-istabbiliment. Aħna nagħmlu risk assessment u milli stajna naraw mill-post ta' fejn jaħdem il-persuna, il-kuntatt ma jkunx mal-klijenti ma jkunx daqshekk twil, però xorta l-appell tagħna huwa li jekk ikun hemm xi nies li marru jixtru mill-stabbiliment tal-Lidl ta' Ħalsafi biss, ma għandna l-ebda każijiet oħra fi stabbilimenti oħra, jekk marru jixtru mis-26 ta' Marzu sal-bieraħ u jinnotaw li għandhom xi sintomi akuti respiratorji, importanti li ċemplu lilna fuq il-helpline fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlu assessment tas-sitwazzjoni tagħhom. Tajjeb ngħid li dinja situazzjoni fejn nerġgħu nfakru li nies li jkunu ma jfilħux m'għandhomx imorru għax-xogħol. Però tajjeb ukoll li nafu li hemm ħafna postijiet ta' xogħol li qegħdin jikkoperaw ħafna magħna kemm fil-prevenzjoni ta' dan il-firxa ta' dan il-mart manka meta jkollna każijiet ikun hemm kooperazzjoni sħiħa magħna biex aħna nkun nistgħu innaqsu l-firxa. Kellna bħalma semmejt diversi każijiet ta' trasmissjoni lokali, mhux ħanoqgħod nidħol fid-dettall fuq kull waħda li huma kollha każijiet fejn meta investigajna dawn sibna li kien hemm trasmissjoni lokali u ma kienx relatat ma' safar. Għandna marra ta' 24 sena li bdiet bis-sintomi fl-20 ta' Marzu, marra oħra ta' 45 sena li bdiet bis-sintomi fid-29 ta' Marzu, marra oħra ta' 62 sena li bdiet bis-sintomi li kien ilhom ftit fuqha u ma stajniex nidentifikaw eżatt meta beda s-sintomi. Mara Malti oħra ta' 56 sena li bdew is-sintomi fit-28 ta' Marzu, raġel ta' 33 sena beda bis-sintomi fit-29 ta' Marzu, raġel ieħor ta' 22 sena bis-sintomi fit-30 ta' Marzu, raġel Malti ieħor ta' 64 sena li beda bis-sintomi fis-26 ta' Marzu, raġel ta' 42 sena
li wkoll ma kien avak meta bdew is-sintomi. Mara Maltija ta' 20 sena li bdew is-sintomi fit-31 ta' Marzu. Raġel Malti ta' 33 sena li wkoll is-sintomi ma kienx jaf eżatt meta beda. U kellna mara oħra li hija barranija imma residenti hawn Malta ta' 27 sena li bdiet bis-sintomi fid-29 ta' Marzu. Kellna mara Maltija oħra ta' 65 sena li kienet qiegħda Mater Dei u din riżultat pożittiva u allura din ġiet transfer tal-Infectious Diseases Unit u għaddejjem bil-contact tracing aħna tal-istaff u anka xi pazjenti oħrajn. U kellna raġel ta' 47 sena li wkoll rajna li beda bis-sintomi fid-29 ta' Marzu u dan kien każ li kien relatat fil-familja ma' cluster ieħor li kellna qabel. Dawn kienu l-każijiet li huma relatati ma' trasmissjoni lokali. Il-5 każijiet l-oħra li huma relatati ma' safar inkludu raġel Malti ta' 28 sena li dan ġie mill-Ingilterra fit-13 ta' Marzu u fis-27 ta' Marzu beda bis-sintomi ta' uġeħ ta' ras u tuħ ta' nifs u dan kien tajjeb għaliex dan kien qiegħed kwarantina minn meta ġie lura. Kellna raġel Malti ta' 51 sena li meta investigajna dal-persuna sibna li dan beda bis-sintomi ta' tuħ ta' nifs fit-30 ta' Marzu u jidher li kellu xi kuntatt ma' persuna barrani li dal-barrani meta mar lura f'pajjiżu ġie konfermat bħala pożittiv. Kellna raġel Malti ieħor ta' 62 sena li beda bis-sintomi ta' sola u griżmeħju ġawħ fl-24 ta' Marzu. U dan huwa kuntatt ta' każ ieħor li kien relatat ma' safar li kien diġà notifikat li huwa pożittiv. U dal-persuna minn mindu kien ġie notifikat il-każ ieħor pożittiv kien qiegħed f'kwarantina. Għandna mbagħad raġel ieħor ta' 19-il sena li dan ġie minn Franza fit-19 ta' Marzu u beda bis-sintomi fis-26 ta' Marzu u kien qiegħed f'kwarantina. U każ ieħor ta' raġel Malti ta' 32 sena li huwa wkoll relatat ma' każ pożittiv ta' qabel li qbadnieh permezz tal-contact tracing li dan il-cluster kien relatat ma' safar. Allura bħalma qegħdin taraw, issa ma jgħaddi żmien il-każijiet bil-mod dejjem qegħdin jiżdiedu xi ħaġa li nistennewha. Importanti ħafna li aħna nkomplu nisħu fuq dawk in-nies li huma għandhom is-sintomi. Importanti li ċemplulna fuq il-111 u importanti li ma tiddejqux iċċemplu u ma tqogħdux tibżaw li jista' jkollok riżultat pożittiv. Il-fattu li bħalma qegħdin naraw ħafna mill-każijiet vera għandhom sintomi li huma ħfief, però nafu li sfortunatament jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn is-sintomi jibqgħu sejrin għall-ar. Allura huwa importanti li kull min għandu s-sintomi nagħmlulu t-test ħalli jkollna d-diagnosi ħalli aħna nkun nistgħu nibqgħu nsegwu. Għaliex iċ-chances li jista' jkollok xi ħadd minn dawn in-nies li forsi beża biex jiġi jagħmel it-test, hemmhekk jista' jkun li jkun hemm aggravazzjoni tas-sintomi u jkun hemm konsekwenzi. Din xi ħaġa li ma rridux u aħna għalhekk qegħdin nofru dawn it-testijiet lil kull min għandu bżonn biex aħna nkun nistgħu ngħinu mill-qagħda klinika imma anke wkoll min-naħa ta' saħħa pubblika. Importanti nerġa' ntenni li sakemm joħroġ ir-riżultat, importanti li persuna jibqa' iżolat u anke wara għaliex la darba inti jkollok is-sintomi importanti li inti ma tmurx għax-xogħol imma u allura ma jkollokx espożizzjoni għal nies oħrajn. U importanti ħafna li nkomplu nsegwu il-pariri li qegħdin nagħtu ta' physical distancing li persuni kemm jista' jkun ma jkollhomx kuntatt qrib ta' persuni oħra għaliex ma tafx dak il-persuna x'għandu bħala sintomi jista' jkun qiegħed iġorr il-virus u dan ma tafx mhux bil-fors taraħ li għandu is-sintomi dak il-ħin. Importanti ħafna li l-miżuri li qegħdin nieħdu jiġu segwiti biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Grazzi. Rigward tal-kaċċa, għandu kontroversja pal sekk għandhom xi nagħtu permess il-kaċċa u raġu ovvjament tal-kaċċa. X'inhu l-parir tiegħek? Aħna qegħdin meta nkun hemm dawn il-miżuri nagħmlu risk assessment tas-sitwazzjoni ħalli tara x'inhu huwa r-riskju kemm għall-persuni individwali u kif ukoll għall-komplement tal-popolazzjoni. U dan qiegħed isir risk assessment kif ukoll taħdidiet dwar is-sitwazzjoni. Brabta mal-ħaddiem
tal-istabbiliment bħal safi huwa Malti jew barrani u jekk għandekx l-età tal-pazjent. Huwa Malti. Tajjeb. L-età ta' 23 sena. U dwar jekk l-awtoritajiet tas-saħħa kienu involuti fir-regola kellmuna diversi instructors dal-għodu dwar jekk kienu involuti fir-regola biex instructors jerġgħu jibdew jagħtu lezzjonijiet tal-karozza. Anke fid-dawl li dawn jiltaqgħu ma' studenti, jiltaqgħu ma' medja ta' 7 u 8 kuljum. La dik hija sitwazzjoni wkoll li qiegħda tiġi diskussa ħalli naraw x'inhi s-sitwazzjoni u anke x'inhu r-riskju għal dawk il-persuni li jkunu qrib tagħhom. Ġas mistoqsija ġenerali, jekk ikun hemm każ pożittiv f'blokk appartamenti, hemm xi miżuri biex jittieħdu ta' tindif fil-common areas li qed tagħtu just as a concern. U jekk tistax tgħidilna f'liema fażi waslet Malta in pandemic response u hekk hemm xi projection kemm ħandumu taħdaw il-miżuri presently. Meta inti kollha persuna li huwa pożittiv, tajjeb, aħna nagħmlu rekomendazzjoni tagħna anke ta' x'għandu jsir bħala tindif fil-postijiet ta' fejn ikunu. Pereżempju anke f'dan l-istabbiliment bħalmet tajna rekomendazzjonijiet li huma bbażati fuq evidenza ta' x'għandu jsir bħala tindif. Bażikament huwa tindif li inti tagħmel simili ħafna ta' meta jitnadda fis-soltu d-dar. L-importanti li jekk ikun hemm il-persuna li kien għadu kemm kien qiegħed hemmhekk immedjat, importanti li dawk in-nies jkunu qegħdin innatfu ma jagħmlux ġenerazzjoni ta' aerosols, pereżempju timsaħ bil-biċċiet inti li inti ma toħloqx iktar it-tajjar pereżempju iktar minn dawn il-mikrobi. Allura dak huma aħna nimxu fuq il-rekomandazzjoni tanka li toħroġ is-CDC u l-Aqda Dinjija tas-Saħħa. Mela, din hija sitwazzjoni li bħalma qegħdin taraw aħna il-każijiet dejjem bil-mod il-lajn. L-importanti hija li kemm jista' jkun aħna nixtiequ li dawn jibdew tilgħu bil-mod tajjeb ħalli aħna nkun nistgħu il-każijiet li konna ma jiġinix spike f'daqqa waħda bħalma qegħdin taraw il-pajjiżi kollha issa qegħdin jimxu b'din l-istrateġija għaliex nafu li din hija l-aħjar strateġija li inti ttawwal kemm tista' biex bħalma ngħidu tagħmel flattening tal-kerv ħalli l-pazjenti li ħajkun hemm ma jiġux kollha f'daqqa, allura s-sistemi tas-saħħa jkun jistgħu jikkopjaw ma' dak kollu li hemm bżonn. Hello, Amy. Provs Gawci. Għandi żewġ mistoqsijiet. Persuna kelmetna l-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna ta' Newsbook illi irċivit ittra minn Mater Dei li hija persuna vulnerabbli u allura ma tkunx tista' tattendi ix-xogħol dwar dak li kien ħabbar il-ġimgħa li għaddiet il-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Din l-ittra li jirċievu nies minn Mater Dei hija differenti minn dik l-ittra li kien ħabbar il-Ministru li se jkunu qed jirċievu nies oħra li huma meqjusa bħala vulnerabbli jirċivewha mill-Ministeru tas-Saħħa dik l-ewwel mistoqsija. U t-tieni mistoqsija hija il-ment ieħor li rċivejna mingħand persuni li jaħdmu fid-detention service ta' ħalsaf li dawn it-trajdu li m'għandhomx il-protective wear sabiex ovvjament ikunu jistgħu jaħdmu. X'tikkummenta wkoll dwar dan? Fuq is-sitwazzjoni aħna bħalma ħabbarna konna għamilna leġiżlazzjoni fejn inti għandek persuni li huma vulnerabbli dawn aħna qegħdin nipproteġuhom allura huwa importanti li dawn jilimitaw il-kuntatt ma' persuni oħrajn. U dawn in-nies li huma vulnerabbli importanti li ma jmorrux għax-xogħol għaliex hemmhekk inti jkollok espożizzjoni. U din hija littra li batna kemm min-naħa tiegħi kif ukoll mat-tabib ewlieni tal-Gvern lil dawk il-pazjenti kollha li aħna rajna li skont l-informazzjoni li ħriġna mid-database tagħna u anka mid-database tal-POIC fejn aħna konna nafu minn huma dawk in-nies li għandhom qegħdin jieħdu ċertu trattament, dawk batnilhom ittra biex ninformawhom dwar dik is-sitwazzjoni. Ġifieri dawk in-nies kollha li rċivew din l-ittra importanti li huma jafu li huma vulnerabbli u wkoll li huma jillimitaw il-ħruġ tagħhom barra u jżommuh biss għal dak il-vera bżonn.
Issa, hemm sitwazzjonijiet ukoll li hemm ċertu healthcare workers li huma minnaħa tad-deċiżjoni tagħhom personali iddeċidew li huma xorta jixtiequ jidħlu għax-xogħol. U hemmhekk huma jagħmlu kuntatt mal-HR tagħhom, però dejjem isir assigurazzjoni li fejn il-post ikun qegħdin jaħdmu jkun safe ukoll li ma jkollhomx espożizzjoni għal dan il-virus għaliex hemmhekk ikun hemm riskju peress li dawn għandhom dak il-mart kroniku. Fuq id-detenzjoni, naħseb aħna qegħdin naħdmu fil-qrib magħhom u tinkomplu nsegwu s-sitwazzjoni anka brisk assessment ta' xi jkun ir-riskju tal-persuna u x'inhuwa l-vera bżonn tal-PPE li jkollu bżonn dak il-persuna skont ir-riskju li jkollu. I have two questions. So the first one regards the fact that only 2 people have recovered. I understand that there are tests that you do, but isn't it worrying that some people have been there for 4 weeks? And does that mean that when it's all over, we still have to wait for a month for it? Li jankwetanti hija li ħafna nies idumu bil-virus fuqhom. Allura li inti dawn il-persuni jibqgħu jistgħu jiġu trasmessi lil ħaddieħor. U allura l-kontrolli li rridu nieħdu biex dawn in-nies ma jferxuwiex ikunu iktar stringenti. Allura huwa għalhekk iktar importanti li l-persuni m'għandhomx kemm jista' jkun għandhom jevitaw li jkollhom espożizzjoni għal dal-virus għax la darba persuna jaqbdu dan il-virus, tajjeb hemm minnhom li malar jeħilsu minn dan il-mikrobu. Però hemm min li jdumu joħorġu dan il-virus allura jistgħu jibqgħu jesponu lil ħaddieħor. U dik hija proprju minn waħda mill-raġunijiet li tkun qiegħda tinfirex fil-komunità li inti kollok nies li jħossuhom li jisom għaddilhom għax infatti ħafna drabi dawn ikollhom is-sintomi li huma ħfief u mbagħad jibdew joħorġu. Allura jkunu qegħdin jgħadduha lil ħaddieħor. U aħna dak li qegħdin nagħmlu li hemmhekk bil-pariri tagħna u anke bil-mezzi ta' kwarantina nibqgħu insegwu lil dawn il-pazjenti ħalli bekk huwa importanti ħafna li huma ma jkunux ta' espożizzjoni għal ħaddieħor. Professor Gawci, dik nistaqsik rigward dak il-każ ta' dik il-koppja anzjana li qegħdin maqbudin fuq il-cruise liner. Dal-cruise liner ħajkun jgħaddi viċin ibra Maltin u viċin Malta iżda musa jingħata permessa biex jiddiżimbarkaw dawn it-tnejn min-nies. Qed tikkunsidra tagħti permess speċjali li eżempju joħorġu forsi l-forzi armati għalihom għax dawn xorta ħajmorru l-Ingilterra u jaqbdu il-flights lejn Malta biex jonqos daw il-ħesil ovvjament daw ikunu taħt kura aħjar, taħt attenzjoni aħjar. Mela, l-ewwel nett tajjeb ngħidu li mill-informazzjoni li għandna li dawn il-nies m'għandhomx l-ebda sintomi mhumiex morda, kieku kellhom bżonn kura immedjata aħna għandna s-sistemi tagħna li nagħmlu evakwazzjoni tal-persuna f'kwalinkwa fejn hemm bżonn. Però la darba l-stat ta' saħħa ta' dan il-persuni huwa tajjeb ħafna, bħalma tafu l-liġi ma tippermettix li jitlu vapuri għal Malta, u allura f'dan is-sitwazzjoni din kienet deċiżjoni tal-persuna huma stess li ħajmorru din il-holiday, allura jkomplu bil-holiday għaddejja tagħhom sakemm huma jaslu l-art fejn kellhom jaslu u mbagħad hemmhekk isir repatriation through a flight. Dwar il-każ tal-mara li kienet Mater Dei u li ħarġilha virus, dik kienet il-virus ġifieri żviluppala waqt li kienet Mater Dei jew ma daħliġ bih biex inkunu ċari. Mela, Għadik kemm għamilt appell biex il-persuni jagħmlu swabbing ma jgħidux jibżgħu. Qed taraw każi ta' persuni li qed idumu biex jiġu jagħmlu l-swabbing wara li jkollhom is-sintomi jekk hux xi ħaġa forsi ġenerali u r-riżultati tal-lum ġifieri dawn it-19 il-każ. Meta sarilhom is-swabbing, ġifieri bħala testijiet aħna qegħdin nirċievu l-aġġornamenti ta' testijiet li pereżempju saru l-bieraħ jew huma testijiet li saru u forsi naqra kjarifika għax nirċievu ħafna mistoqsijiet dwar nisa tqal l-irġiel tagħhom kemm qed ipoġġuhom f'periklu jekk qed ibqgħu morru x-xogħol. Mela, importanti fuq il-pazjenta li għandna l-isptar, aħna nagħmlu routine swabbing tal-pazjenti li jkun hemm fl-isptar ukoll, anke ġieli biċċiet minnhom ma jkollhomx sintomi. U allura hemmhekk din kienet waħda minn dawk il-pazjenti li meta ġiet tested ġiet ħarġet pożittiva tajjeb. Bħalissa qegħdin nagħmlu investigazzjoni fuq il-każ ħalli naraw eżatt meta daħlet il-pazjenta u anke meta ħarġula s-sintomi, però aħna l-ewwel miżura li nkunu ħadna f'dan il-każ hija li l-pazjenta mill-ewwel indaħlu għal infectious diseases unit ħalli nkun nistgħu hemmhekk nkunu qegħdin niżolawha.
fuq it-testijiet li qed ikollna dawn ikunu dejjem tal-ġurnata ta' qabel. Jiġifieri hawnhekk jien qed nirrapportalkom it-test runs li jkunu ħarġu tal-bira tad-9 ta' filgħodu, nagħmlu test run oħra fis-sija, oħra fil-5 u oħra fid-9 ta' billejl. Rridu ftakru dan l-informazzjoni kollha li qed intikom tkun qiegħda tinħadem min-naħa tat-tim li għandna tal-case management li kull każ li joħroġ pożittiv jinħadem mit-tobba ta' saħħa pubblika fejn aħna hemmhekk nidentifikaw x'inhuma s-sintomi, naħdmu fuq il-kontakt tagħhom minn fejn setgħu ġew dawn is-sintomi kienu travel related, ġifieri l-informazzjoni kollha tingħadda wara li jkun inħadem mill-case management team u bħalissa jkun għaddej ukoll fejn ikun hemm bżonn il-contact tracing. Fuq in-nisa pregnant l-informazzjoni bħalissa li hemm jekk ikollok mara li tqila li qabada l-virus, ma jidirx li hemm kontraindikazzjonijiet li jista' jkun hemm komplikazzjonijiet fuq it-trabi, però aħna nafu li kwalinkwa virus li affettwa mara tqila jista' jkun hemm xi hazards fuq is-saħħa tal-om. Allura aħna hawnhekk qegħdin nieħdu l-precautionary measure li anke nisa li huma pregnant daħħalnihom ukoll bħala nies vulnerabbli biex aħna nkun nistgħu nipproteġuhom iktar. Il-relatives jew il-missier li jkun qiegħed mal-mara li hija pregnant importanti ħafna li dak ikun jista' jkoll isegwi kemm jista' jkun li hu ma jkollux kuntatti ma' ħafna nies ħalli jekk ikun nista' jnaqqas ir-riskju li jgħaddi dan il-virus ukoll lil-mara tiegħu. Grazzi.